Fitmim din il-ġimgħa il-bajja ta' San Pawl il-Baħar qed tinbidel f'korsa ta' tlielaq tal-Powerboats f'edizzjoni oħra ta' VunQuest li hu l-kampjonat dinji tad-dgħajjes ta' veloċità għolja. L-edizzjoni ta' din is-sena qed tiġi organizzata wara nuqqas ta' sentejn. Il-fundatur ta' VunQuest, Aaron Chantar, spiega li l-edizzjoni f'verżjoni 2 bdiet il-ġimgħa wara nofsinhar u se tiqpa' għaddejja sa nhar il-Ħadd. Dan il-weekend illum il-ġimgħa għadha s-sibt u l-Ħadd għandna tliet tiġrijiet biex jingħaddu l-punti u mbagħad il-Ħadd jingħaddu l-punti tal-weekend kollu u joħroġ ir-rebbieħ ta' dal-weekend u jkompli l-kampjonat din hija l-ewwel tappa tal-kampjonat. Sitt timijiet se jkunu qed jieħdu sehem fil-klassi V2 El Diablo, Cutting Edge, Freccia Blu, Interceptor Remix, Team Marine Diffusion, Team MIPSS. It-timijiet se jkunu qed jirrappreżentaw tliet nazzjonijiet, Malta, l-Ingilterra u Franza. Il-kampjonat jismu VunQuest NMET V2 World Powerboat Championship. Dan hija one design class, il-klassi hija V2. Ġifieri d-dgħajjes kollha l-istess, kollha xodron SV27 u bil-Magni Mercury kollha 300. Just il-propeller u l-kapaċità ta' driver id-differenza li hemm. Ġifieri hija close racing u hija fair class. One Just tkellem mal-pilota Stephen Bezzina u mal-ko-pilota Michael Abela ftit qabel ma telqu. Il-driver ikun qed isuq dejjem, ovvja, u l-co-driver dejjem ikun qed jiddeġġini. Bħala l-bagi u jara l-baħar u li kun hemm bżonn. Ifhimni l-average speed huwa tqarreb l-80 miles an hour. Bħala x'ismu s-sombat jiddependi kif ikun il-baħar u jiddependi x'iskrun tista' tuża għal dak il-baħar mbagħad. Jekk eżempju bħallum li għandek in-naħa ta' barra u daqsxejn qalleb ma tistax tuża skrun li tella top speed veċi. Il-kampjonat dini VunQuest NMET qed isir taħt l-awspiċi tal-Unjon Internazzjonal Motonautik li jilaqda d-dinija ta' tlielaq tal-Powerboats. Jean-Marie Van Lanker, viċi-president ta' din l-Unjoni Internazzjonali, faħħar lil pajjiżna f'dan l-isports. UEM is a world governing body like some other federations, so worldwide we go over all the motorboat world championships. And we follow up what we can do to make it good for the drivers and for the, because the drivers are the clients, so we have to look after them. Otherwise we have no reason to existing. The point is that I come here for more than 20 years in Malta. When you organize something in Malta, it's always very positive because the spirit of the Maltese people is fantastic. L-edizzjoni ta' din is-sena qed tiġi appoġġjata mill-NMET, Yachting Malta, l-Awtorità Maltija Turizmu, Transport Malta u l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar.